Il-wara nofsinhar it-tajjeb lilkom il-koll illum qegħdin hawnhekk sabiex nitkellmu fuq fl-aħħar mill-aħħar nerġgħu ngħidu għal darba oħra double standards min-naħa tal-Partit Nazzjonalista anke f'diversi kampanji li mexxew quddiem kontra pajjiżna. Nerġa' nirrepeti dak li qed il-ġimgħa li għaddiet 14 riżoluzzjoni kontra Malta, 14 riżoluzzjoni illi ħafna minnhom kienu qegħdin jużaw in-narrattiva ta' protezzjoni tal-istituzzjonijiet, protezzjoni tal-aktar prinċipji fundamentali għad-demokrazija tagħna, protezzjoni tal-prinċipji fundamentali li huma daqstant importanti għal kull demokrazija. U fl-aħħar mill-aħħar il-ġimgħa li għaddiet rajna eżempju mill-aktar ċar tal-ipokrezija tan-nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew. U hawnhekk qiegħed nitkellem fuq dikjarazzjoni importanti ħafna illi iffirmaw għalija tista' tgħid il-gruppi politiċi kollha li huma l-gruppi politiċi normali ngħidulhom hekk fil-Parlament Ewropew, dawk li niddiskrivuhom bħala mainstream political groups fil-Parlament Ewropew. U dana viżavi ta' numru ta' aċċidenti illi seħħew madwar l-Unjoni Ewropea. Kollega tiegħi fih dan il-grupp tas-Soċjalisti Ġermaniż, Mattias Eke, ġimgħa u nofs ilu ġie aggredit minn numru ta' partitari tal-partit tal-far-right fil-Ġermanja. Ġifieri dan saħansitra kellu jiġi operat minħabba injuries illi fl-aħħar mill-aħħar sofra ikkawżati minn dan l-attakk illi sofra minn gruppi elementi tal-lemin estrem fih dan il-Ġermanja. Rajna wkoll fi Stokkolma f'numru ta' stati membri oħrajn fosthom il-Belġju protesti, violenza kbira illi fl-aħħar mill-aħħar seħħet minn gruppi politiċi tal-lemin estrem. U aħna bħala tmexxija tal-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi mexxejna l-qudiem reżoluzzjoni importanti ħafna illi fl-aħħar mill-aħħar ridna nibagħtu messaġġ mhux biss instantanju għal din il-kampanja elettorali, imma messaġġ importanti anke għal dak li ser ikun qed jiġri wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U din kienet dikjarazzjoni sabiex ma ninnormalizzawx il-lemin estrem fuq bażi Ewropea, il-lemin estrem li ta' kuljum f'stati membri differenti fosthom l-Ungerija, il-Polonja, il-Ġermanja fejn rajnihom jollu rashom ukoll, ġewwa Franza. Ma mmorrux għal sitwazzjoni fejn wara l-elezzjonijiet tal-8 ta' Ġunju li ġej ikollok gruppi politiċi illi jingħaqdu mal-lemin estrem fejn jidħlu votazzjonijiet u anke fejn jidħlu allinjamenti fil-Parlament Ewropew. U oħroġ il-għaġeb l-unika grupp politiku li huwa mainstream, suppost, ngħid jien illum il-ġurnata, illi ma ffirmax din id-dikjarazzjoni kienu n-nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew, l-IPP, illi membri tiegħu wkoll hemm David Casa u Roberta Metsola. Issa din id-dikjarazzjoni fost oħrajn kienet titkellem dwar il-protezzjoni tal-istituzzjonijiet, il-protezzjoni tad-demokrazija, il-protezzjoni tas-saltna ta' dritt. Imma mingħajr l-ebda raġuni, l-unika raġuni li ta' Manfred Weber illi ma rridx jiffirma din id-dikjarazzjoni kienet waħda x'qal li din hija dikjarazzjoni li mexxa l-qudiem il-grupp tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew. Issa wieħed irid jieħu kollox f'kuntest ukoll. Is-Segretarju Ġenerali tal-Grupp tal-Popolari fih dan il-Parlament Ewropew huwa Simon Busuttil. Jiġifieri hemmhekk nistgħu naraw ukoll link diretta anke tat-tmexxija tal-Grupp tal-Popolari illi iffirmat illi għażlet li ma tiffirmax din id-dikjarazzjoni. U allura jiena nistaqsi, jekk David Casa, Roberta Metsola matul din il-leġislatura mexxew il-qudiem dawn ir-reżoluzzjonijiet kollha fejn qalu illi f'Malta d-demokrazija ma teżistix, fejn qalu illi f'Malta s-salta ta' dritt ma teżistix, fejn qalu illi l-istituzzjonijiet f'Malta ma jaħdmux. Mela mbagħad kif meta kellhom l-opportunità illi jiffirmaw dikjarazzjoni importanti bħal din li nerġa' ngħid. Ġiet iffirmata mhux biss mis-Soċjalisti, ġiet iffirmata mis-Soċjalisti, ġiet iffirmata mill-Left, ġiet iffirmata mir-Renew Europe, ġiet iffirmata mill-Grupp tal-Ħodor fil-Parlament Ewropew, ġiet iffirmata mill-gruppi kollha, esklus l-IPP u esklus il-grupp tal-ID u tal-ICR li huma il-gruppi tal-lemin estrem fil-Parlament Ewropew. Ġifieri dawn biex jagħmlu riżoluzzjonijiet kontra Malta fuq dawn l-istess punti illi huma parti minn din ir-riżoluzzjoni għażlu illi ma jiffirmawx ir-riżoluzzjoni imma fl-istess nifs, fl-istess ħin
dawn baqgħu isemmu dawn il-punti bħala punti li huma priorità għalihom, bħala punti li fl-aħħar mill-aħħar ser ikomplu jagħmlu gwerra qaddisa kontra l-Gvern Malti u kontra Malta fil-5 snin li ġejjin fil-Parlament Ewropew. U allura wieħed jistaqsi bil-kif x'direzzjoni ser ikunu qegħdin jieħdu n-nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew immexxija wkoll mis-Segretarju Ġenerali Simon Busuttil. Ħajkunu qegħdin jagħmlu formazzjonijiet u jingħaqdu ma' dawn il-partiti illi sawtu MP, kollega tiegħi Mattias Jeke Ġermaniż ġimgħa u nofsilu għaliex din id-dikjarazzjoni saret fl-aħħar mill-aħħar biex tikkundanna dawn l-inċidenti. In-nazzjonalisti Casa u Mezzola u n-nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew komdi illi jaħdmu spalla ma' spalla jitfit ma' dawn ir-radikali illi kisru u farku u anka instigaw mibeda u terrur fil-Belġju, f'Stokkolma u f'numru ta' stati membri madwar l-Unjoni Ewropea. U allura mhux tab xejn illi fl-aħħar mill-aħħar in-nazzjonalisti u l-Ewroparlamentari tagħhom f'Malta jgħidu mod u barra minn xtutna jagħmlu mod ieħor. Kellhom opportunità ta' deb sabiex they walk the talk, sabiex fl-aħħar mill-aħħar dawn iwettqu dak illi jitkellmu tant dwaru fuq dawn il-prinċipji li għalihom huma jgħidu il-kavallo di battalja, imma fl-aħħar mill-aħħar dikjarazzjoni tant importanti bħal din kellna skiet itarrex f'Malta. Ma smajt l-ebda dikjarazzjoni min-naħa ta' David Casa, min-naħa ta' Roberta Mezzola, min-naħa tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għalfejn din id-dikjarazzjoni ma ġietx iffirmata. Fl-aħħar mill-aħħar hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar il-futur, il-formazzjonijiet fih dan il-Parlament Ewropew u ma' min Casa, Mezzola u il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista jekk ikunu eletti wara 8 ta' Ġunju li ġej ma' min ħajkunu qegħdin jivvutaw. Daw ħajkunu komdi illi jivvutaw u jaħdmu flimkien mar-radikali mal-far right fil-Parlament Ewropew għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak kien il-messaġġ illi batunna meta ma ffirmawx din id-dikjarazzjoni. Aħna tħanna għal din il-kampanja elettorali bajta waħda, is-saħħa lil Maltin anka fl-istituzzjonijiet Ewropej. U allura din hija d-distinzjoni ċara meta naraw il-Partit Nazzjonalista li ħaddieħor jirrifjuta jiffirma sempliċi dikjarazzjoni. U dan għaliex? Dan jagħmluh għaliex fi Brussell imorru għal ġiex raġunijiet prinċipali. L-ewwel waħda għall-avvanz personali tagħhom u t-tieni net imorru Brussell biex jattakkaw lill-Gvern Malti, biex jattakkaw lil Malta tagħna. U allura id-distinzjoni hija ċara u netta bejn il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista u l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista kif qal tajjeb ħafna Elix. Ix-xogħol li jagħmlu fl-aħħar snin il-kol kemm aħna nafuh. Ma sibnihomx anka sabiex niffirmaw sempliċi dikjarazzjoni li titkellem dwar id-drittijiet tal-bniedem. U allura kemm kienet importanti li jiffirmawha. Madankollu jekk ma sibnihomx għal din id-dikjarazzjoni, aħseb wara kemm ħansibuhom sabiex ikunu ma' kull Malti u Awċi. Qegħdin ngħidu dan għaliex dan ma jagħmluhx b'sorpriża, din mhijiex sorpriża għalina, din hija parti mit-tattika tal-Partit Nazzjonalista. U qegħdin jagħmlu dan għaliex jagħmlu minn kollox sabiex jintoġbu mal-establishment, anka meta jkunu fl-istituzzjonijiet Ewropej. U aħna rridu naraw kif jagħmlu dan mhux biss f'Malta, imma kif qalu tajjeb ukoll Elix anke fl-istituzzjonijiet Ewropej b'14 riżoluzzjoni kontra Malta. Waħda wara l-oħra dejjem jgħidulna li xi ħadd irid jixel il-bozza l-ħamra, mentri fil-verità huma jkunu qegħdin jagħmlu mozzjoni kontra l-oħra kontra pajjiżna. Aħna min-naħa tagħna kburin bix-xogħol kollu li qegħdin nagħmlu u li jagħmlu l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista, mentri huma moħħhom biex ixekklu l-ħidma tal-Gvern u moħħhom biex jitkellmu kontra Malta anke fl-istituzzjonijiet Ewropej. Huma jiddefendu bis-saħħa kollha lil pajjiżi oħra kif qal tajjeb Elix, jiddefendu pajjiżi differenti u dejjem imma Malta sfortunatament qatt ma jeżlu jiddefenduna imma jażlu li jattakkaw dejjem il-Gvern u x-xogħol li qed jagħmel il-Gvern Laburista. Din hija l-ipokrizija tal-Partit Laburista, tal-Partit Nazzjonalista. U qed ngħid dan għaliex ħafna mid-drabi jiġu hawnhekk u jridu rule of law, jridu s-saltna tad-dritt, però ħafna mid-drabi mbagħad jiġri jmorru barra minn Malta jmorru fl-Unjoni Ewropea u dejjem jaraw kif ħajattakkaw il-Gvern Malti. Dejjem jgħidulna għaliex aħna rridu li jiġri sewwa, imma jiġri sewwa kif billi tattakka lil pajjiżek, billi tattakka l-interess nazzjonali.
U allura dan huwa ċar li għal-PN l-ewwel u qabel kollox għall-Partit Nazzjonalista huwa l-poter u xi kariga li jridu mill-Parlament Ewropew. U aħna naraw kif dejjem nippruvaw intejbu l-ħajjiet tal-Maltin u tal-Awċin, kif ħanaraw kif inġibu iktar fondi mill-Parlament Ewropew, mentri x'ġara min-naħa tal-Partit Nazzjonalista dejjem jippruvaw jaraw kif ħajamlu biex inaqsu il-fondi li l-Unjoni Ewropea tagħti lil pajjiżna. U allura hija ċara u jidher ċar kristall kif fit-8 ta' Ġunju għandna ċara li rridu nagħmlu. Irridu naraw li jew ħaninsew dak kollu u l-kisbiet kollha li jagħmel il-Gvern Laburista u ninsew ix-xogħol tajjeb li jagħmlu l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista, jew inkella nażlu li mmorru għall-awsterità li jridu l-Partit Nazzjonalista mmorru lura għal qabel l-2013 u mmorru għal kif dridu jwafqu il-pajjiż. U allura l-għażla hija ċara fit-8 ta' Ġunju. L-għażla hija ċara li għandna nivvutaw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista.